Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Din is-sena jmiss lili norganizza l-ikla tal-miliet u ġietni veru ħażina peress li bħalissa jien stess edha bid-dieta. Huwa possibbli li nipprepara ikla tal-miliet li ma jkunx fiha ammonti żejda ta' kaloriji? Ovvjament il-moderazzjoni u l-konsum huwa kunċett importanti immens tajjeb u ovvjament ħafna drabi n-nies nippruvaw kemm jista' jkun ngħidulhom illi dan il-kunċett isostnuh anki fi żminijiet ta' festi bħal għall-miliet. Il-moderazzjoni tajjeb tfisser ma jfissirx li ċertu offerti tradizzjonali ma noħduhomx, tajjeb imma importanti li wieħed jipprepara u meta jiġu l-okkażjonijiet ma naħsbux b'dan l-istatement li soltu l-Maltin nagħmlu hija mhux ta' darba u hija mhux illum għax il-miliet, tajjeb importanti ħafna illi kemm jista' jkun nittrejnjaw lil nfusna biex jekk aħna niġu mistednin għal dawn l-ikliet kemm jista' jkun niklu b'mod moderat, tajjeb u ma neseġġerawx fil-porzjonijiet tagħna. Il-laħam u l-aktar ikel popolari għal waqt l-ikla tradizzjonali tal-miliet. Aħbar tajba għas-saħħa hi li d-dundjan li tantu popolari għal waqt l-ikla tal-miliet u laħam li ma tantx fih xaħam. Ħafna drabi t-tip ta' laħam jew id-dundjan jew affarijiet oħra li huma roast tajjeb li huma xi ħaġa fil-forn, dawn minnhom infushom ħafna drabi jkunu għoljin fix-xaħam tajjeb li ovvjament ikun ġej ħafna drabi mill-ġilda. Hemm xi ħaġa tradizzjonali li nagħmlu ħafna huwa li d-dundjan pereżempju nsajru miegħu il-patata tajjeb u nagħmluha fl-istess dish. Għalhekk huwa kieku rekomandabbli illi kemm jista' jkun jekk ħanamlu l-patata tajjeb ma nsajruhiex fl-istess dish ta' dundjan bekk qed innaqsu naqra mill-mixjaħam li l-patata stess minnha nifisha tassorbi. Importanti wkoll li nużaw iktar spices tajjeb iktar herbs, speċjalment fil-mili, milli nużaw affarijiet li jkunu iktar mxaħmin u bekk inkunu nistgħu naqsu dan l-ammont ta' kaloriji li inti saqsejtni. Importanti wkoll tajjeb huwa illi wieħed joqgħod attent ukoll bil-moderazzjoni u l-ammont illi ħajjikol f'dik l-iklax. Alla volja tipprova tnaqqas mix-xaħam jekk inti tikol iżjed milli suppost xorta tal-kaloriji ovvjament ħajżdiedu f'dik l-ikla li tkun qed tieħu. Il-miliet huwa assoċjat ukoll ma' tipi differenti ta' ħlewwiet, b'mod partikolari l-ħelu tradizzjonali. Tajjeb li nagħtu wkoll xi pariri għal min irid jippreżenta deżerta li ma jkollix ammonti kbar ta' zokkor u kaloriji. Meta nitkellmu fuq il-pis u nitkellmu fuq il-kaloriji, wieħed irid iqis tajjeb illi mhix biss id-deżerta tajjeb jew affarijiet oħra. Jiġifieri meta aħna qed nitkellmu fuq deżerta, ma nistgħux ngħidu għax dik deżerta li għandha nqas kaloriji, l-oħra għandha naqra aktar. Ħafna drabi meta tagħmel deżerta, meta tagħmel xi ħaġa ta' confectionery minnha nnifisha ħatkun għolja fix-xaħam. Ġifieri l-parir ħafna drabi li wieħed irid qis huwa li daw kemm jista' jkun f'dawn l-okkażjonijiet u f'dawn iż-żminiet kemm jista' jkun jillimita tajjeb hemm l-ammonti tajjeb hemm ta' dawn id-deżerti u kemm jista' jkun ukoll jara l-porzjon tad-deżerta x'ħafna drabi dik tkun il-problema. Jiena naħseb bħala dietitians tajjeb u anki bħala nutritionist ħafna drabi ma ngħidux illi dik hija barra mhix parti mid-dieta tajjeb imma wieħed irid iqis kemm ħajkol minnha tajjeb meta huwa ħajintegra f'dik il-main meal tajjeb li ħatkun qiegħda servuta f'dak il-mument. Għalkemm l-ikla tal-miliet hija tradizzjoni li tajjeb li wieħed jibqa' jagħmilha, importanti li niftakru wkoll li m'hemmx għalfejn neżaġeraw fl-ammonti ta' ikel li nippreparaw. Il-moderazzjoni naħseb hija kelma importanti immens meta nitkellmu fuq l-obeżità, nitkellmu fuq telf ta' pis, għalfejn għax ħafna drabi din hija xi ħaġa li l-ġisem minnu nnifsu jderri. Meta wieħed iqis tajjeb u anke aħna bħala kultura l-Maltin li l-porzjon huwa iċ-ċentru ta' kollox li jekk Alla ħares kważi ma jkollix porzjon kbir, ħafna drabi tiġi xi ħaġa kulturali. Naħseb ħafna min-nies jgħidu lilhom infushom ukoll li anke meta qed jiġu n-nies id-dar, ħafna drabi mill-ewwel naħsbu kważi jekk ħajjiġu 4 min-nies kważi nkunu naħsbu għal 10.
biex ma naqgħux ċajt, pereżempju ħafna drabi jew inkella għax xi ħadd igerger li m'hemmx porzjonijiet żgħar. Ġifieri il-moderazzjoni tajjeb hija xi ħaġa li wieħed irid iqis għax il-lan mhuwiex illi wieħed ma jieħux ikel li għandu toma tajba. Tajjeb lan huwa illi kemm qed jikkonsuma minnu. Kif taf tajjeb hemm ħafna ikel illi huwa kulturali tajjeb li bil-forsi tagħmlu b'dak il-mezz għax inkella ma jkunx ikel tradizzjonali, tajjeb ovvjament wieħed irid iqisu mbagħad fil-ikel tiegħu kemm qed jikol minnhom u għalhekk inkunu qed nitkellmu fuq il-moderazzjoni. Tikka aktar dwar saħħtek. Nisimgħu ħafna dwar kemm importanti l-moderazzjoni f'kull tip ta' ikel, b'mod partikolari ikel li fih il-melħ. Minkejja dan iżda xorta waħda tbaqa' ħafna tfal madwar id-dinja li qed ikunu esposti għal ħafna ikel li fih ħafna melħ. L-aktar ikel li qed ikun ikkonsumat mit-tfal huwa il-ħobż, l-ikel ipproċessat, il-pizza u s-sopob mixtrija lesti. Dan l-ikel huwa kollu ikel mimli melħ. Min sħarriġ li sar jidher li l-konsum ta' ikel bil-melħ isir f'ħinijiet tal-ġurnata differenti u għalhekk hawn isir appell lill-ġenituri biex jippruvaw kemm jistgħu jagħtu ikel sustanzjuż lit-tfal tagħhom għal waqt il-ħin tal-iskola. Sfortunatament jidher li tifel jew tifla minn kull 9 diġà qed ikollhom pressjoni għolja aktar minn normal. Dan jolli ħafna aktar ir-riskju li dawn it-tfal jibdew ibatu bi pressjoni għolja meta jsiru adulti. Tikka aktar dwar saħħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.